Din is-sena l-kwota tat-tonna s-sajjieda Maltin u Għawċin se jkun ta' 319 tunnellata. Dan ifisser żieda ta' 47 tunnellata meta mqabbel mal-kwota allokata għas-sajjieda fl-istaġun tat-tonn is-sena li għaddiet. Id-dettalji dwar l-istaġun tat-tonn li se jiftaħ fil-15 ta' April ħabbarhom is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Clint Camilleri f'konferenza tal-aħbarijiet fir-raħal tas-sajjieda f'Marsa Xlokk. F'pajjiżna hawn 63 sajjied b'liċenzja sabiex jaqbdu t-tonn. Madankollu din is-sena s-sajjieda li għandhom il-liċenzja li jistgħu jaqbdu l-pixxi spat jistgħu jaqbdu wkoll it-tonn. It-tonn li nqabad irid jiġi rreġistrat mad-Dipartiment tas-Sajt u eventwalment wara jkun jista' jinbih. Adrejna Fenek Farrugia, Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sajt, spjegat kif id-Dipartiment huwa lest li jgħin lis-sajjieda quddiem dawn il-bidliet. Dawn illum stess tajnihom l-awtorizzazzjoni u tajnihom il-kundizzjonijiet kollha li jridu jiġu followyati minnhom. It-ton hija għaw speċi ta' ħuta importanti ħafna u allura jeżistu wkoll regolamenti. Aħna simplifikajna kemm nistajna u dawn ir-regolamenti daħalnihom fl-awtorizzazzjoni speċjali li għadna kemm qassamna lis-sajjieda. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Clint Camilleri ħabbar ukoll li min għandu dajsa inqas minn 12 metru jista' jaqbad 2000 kiloton b'mod individwali waqt l-istaġun. Malta din is-sena ġabet 47 tunnellata addizzjonali mal-kwota tat-tonn eżistenti. Il-linja ta' dal-Gvern hija li fil-waqt li rridu nkomplu nsaħħu dawk li diġà jaħdmu għat-tonn irridu wkoll nagħtu opportunità lil min m'għandux din liċenzja u għaldaqstant speċjalment li żgħażagħ u għaldaqstant allokajna propju għal dan 28 tunnellata li ser tkun iddedikata għas-sistema bajkeċ. Is-Segretarju Parlamentari qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jgħin lis-sajjieda żgħar Maltin li għelgħu lejxin tagħhom minn dan ix-xogħol.